Inselmilkom. Illum it-tlieta 16 ta' Frar din il-Quddiesa Rużarju immexxija mill-Arċisqof tal-Xikluna. Fl-Evanġelju tal-lum Ġesu jċanfar lid-dixxipli minħabba n-nuqqas ta' fiduċja tagħhom falla. Mulej, ejni nintelaq fidejk u nafda fil-providenza u l-imħabba tiegħek. L-isem tal-Missieru tal-Ibnu tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Ħutjew narfu ħtijietna biex nittħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri Quddiesa. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla inti tajtna kelma li tagħmel l-amara tiegħek fir-ruħ sewwa u safja. Għamel li bil-grazzja tiegħek jistoqilna li tagħmmar fina. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jissaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. In-mulej ra li l-ħażen tal-bniedem kien kiber fuq l-art u f'qalbu ma kien xajr li jfassal il-ħażen injum kollu. U l-mulej sobbieħ li kien għamel il-bniedem fl-art u sewwet qalbu. U l-mulej qal: inqaċċat minn wiċċ l-art il-bniedem li inħlaqt, mill-bniedem sal-bnejjem, mill-ħlejjaq li jitkaxkru fl-art sat-tjur tal-ajru, għax jien sobien li għamiltom. U Noe sab ħnina quddiem il-mulej. U l-mulej qal lil Noe: idħol int u darek kollha fl-arka,
għax qudiemi jiena lilek sibt ġust fost in-nies ta' dan iż-żmien. Mill-bejjem kollha saffjin daħħal miegħek 7 pari, kull par ir-raġel u l-mara tiegħu. U mill-bejjem li mhumiex saffjin par wieħed ir-raġel u l-mara. U mit-tjur tal-ajru wkoll daħħal 7 pari, kull par ir-raġel u l-mara, biex jibqa' nisel fuq l-art kollha. Għax minn hawn u 7 tiem oħra se nibgħat xita fuq l-art għal 40 jum u 40 lejl, u neqret minn wiċċ kollu tal-art kull